Ajruplani, bastimenti, tankijiet tal-gwerra u figurini kollha magħmula bajna d-dettall. Soldati magħmula bi preċiżjoni skont l-armata u r-reġiment li jirrappreżentaw. Huwa xogħol metikolus tal-Malta Society of Model Makers li għall-ewwel darba qed ittella l-wirja annwali tagħha fil-Mużew tal-Avjazzjoni ta' Għali. Peter Kalleja, President tal-Għaqda qal id-dinja l-24 sena li qed issir il-wirja annwali. L-aktar mudell popolari fost l-eżibituri jibqgħu l-ajruplani. 99% li għaw forsi l-iżjed ilhom jaħdmu huma n-nies fuq l-ajruplani. Għax l-ajruplan ikun min ikun dejjem l-iżjed mudell popolari kważi, għax dak l-iżjed li tara għaddejjin, tankijiet ma tara xejn kważi għaw Malta, jew affarijiet hekk, allura dejjem fuq l-ajruplani. Il-mudell tal-karozzi huma popolari wkoll. Paċenzja hija il-kelma biex ngħidlek. Tit paċenzja kbira, neħi l-istress, meta poġġi bil-qiegħda issa jiena irtirajt, ma meta konna naħdmu wara ġurnata xogħol jew ġimgħa xogħol tagħmel weekend bil-qiegħda tagħmel dal-modelli tinsa kollox. Bħal ħafna delizzi oħra, is-Sur Kalleja jgħid li dan ukoll qed inaqqas mill-popolarità tiegħu. Ħeġġeġ biex aktar tal-użaża jersqu lejn dan id-delizzju edukazzjonali. Sfortunatament huwa hobby li qed imut kważi, bħal ħafna mill-hobbies l-oħra, però dejjem nisperaw li jitlu iż-żar. Meta ngħid żar għax aħna l-average age tagħna naħseb huwa 60 plus l-average age, ġifieri kollha daqsxejn indaħlin fi żmien u rtirati. Il-wirja annwali tal-Malta Society of Model Makers tibqa' miftuħa sada.